Is-settur finanzjarju Malti baqa' wieħed reżiljenti jekk kif il-banek lokali komplew joperaw b'marġini aktar wiesa li jisbqu r-rekwiżiti regolatorji tal-kapital u tal-likwidità u bekk baqgħu kapaċi jassorbu l-impatti negattivi. Din is-sitwazzjoni finanzjarja b'saħħitha f'pajjiżna kompli tgħaddejja grazzi għas-sostenn ġenerali mill-Gvern Malti waqt li dik barranija baqgħet ikkaratterizzata minn riski ġeopolitiċi għoljin b'effetti ħżiena fuq l-istabilità finanzjarja f'diversi pajjiżi oħrajn. Dawn ir-riżultati joħorġu mis-16 edizzjoni tar-rapport dwar l-istabilità finanzjarja mill-Bank Ċentrali ta' Malta li jkopri l-iżviluppi makrofinanzjarji domestiċi u globali u l-effetti tagħhom fuq is-settur Malti matul 2023. Waqt li l-Banek Ċentrali barranin komplew jissikkaw il-politika monetarja tagħhom, l-aspettattivi dwar l-inflazzjoni komplew jonqsu, tant li s-swieq finanzjarji kienu qed jantiċipaw li l-awtoritajiet monetarji jibdew ibaxxu r-rati tal-imax fl-ewwel xhur tal-2024. Il-profittabilità fis-settur Malti żdiedet permezz ta' dħul net ogħla mill-imax, brati ogħla tal-imax stess u domanda sostnuta għall kreditu b'dan tal-aħħar jibqa' xprunat mis-self marbut mal-proprjetà.